L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-qudiesa llum xtaqt li nofru dil-qudiesa b'talb speċjali għall-erwieħ abbandunati. Erwieħ abbandunati li jistgħu jkunu verament il-persuni l-aħħar fl-arblu tar-razza u ma jifdlilhom ħadd familjari min jitlob għalihom. Jista' jkunu wkoll abbandunati għaliex kien hemm disgwid fil-familja fuq wirt, fuq argumenti oħrajn u forsi abbandunaw verament milli jitolbu għall-eżiż tagħhom dawk il-familjari li għadhom ħajjin. Jew inkella dawn l-erwieħ abbandunati jistgħu jkunu wkoll fost dawk illi l-familjari li ħallew warahom abbandunaw il-fidi u allura ma jemmnux la f'Ġesu Kristu la jagħtu każ u inqas jitolbu għall-eżiż tagħhom. Aħna bħala komunità responsabbli wkoll irridu nieħdu ħsieb li nitolbu għal dawn l-erwieħ abbandunati. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-fidwa u miltna uliet adottivi tiegħek, ħares bitjieba lejn l-uliet eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Kolossin. Ħuti, intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ilbsu mela sentiment ta' ħniena, tieba, umiltà, ħlewwa u sabar. Stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru lil xulxin bħalma l-mulej ħafer lilkom hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li hi l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli s-slim ta' Kristu jsaltan fi qlubkom. Dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħar lill-Alla.
Ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom, għalmu bl-erf kollu u widbu lil xulxin b'salmi u innijiet u bana spiritwali u bratti l-ħajr kantaw f'qalbkom innijiet lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu, għamlu kollox f'isem il-Mulej Ġesu u roddu ħajr lill-Alla il-Missier permezz tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Kull ma jieħu n-nifs ħajfaħħar li il-Mulej. Mkien? U n-nifs ħajfaħħar il-Mulej. Faħru l-Alla fit-tempju imqaddes tiegħu. Faħruh fil-firxa ta' smewiet qawwija tiegħu. Faħruh għall-emejjel kbar tiegħu. Faħruh għall-kobor tiegħu blatar flimkien kull ma jieħu n-nifs ħajfaħħar il-Mulej. Faħruh bid-daqq tat-trombi, faħruh bl-arpa u eċċetera. Faħruh bit-tambur u bis-sfin. Faħruh bid-daqq tal-kordi u tas-saffafar. Flimkien, kull ma jieħu n-nifs ħajfaħħar il-Mulej. Faħruh bid-daqq qawwi taċ-ċimbali. Faħruh bid-damdim taċ-ċimbali. Kull ma jieħu n-nifs ħajfaħħar il-Mulej. Flimkien, kull ma jieħu n-nifs ħajfaħħar il-Mulej. Jekk inħobbu l-xulxin, Alla jagħmar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. Il-Mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom, ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, bierku lil min jisħedkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Min jagħtik bil-ħarta fuq in-naħa waħda, dawwarlu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min jeħodlok il-mantar anqas il-libsa ma għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok u min jeħodlok xi ħaġa tiegħek titlobilux lura. Kif tridu lil bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jistħoqilkom. Għax il-midinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom, u jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom. Xi ħlas jista' jkollkom, għax dan jagħmluh saħansitra il-midinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom. Il-midinbin ukoll jisilfu lill-midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla tistennew xi ħaġa lura u l-ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu wlied Alla l-għoli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom, tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati, aħfru u ssibu il-maħfra, għatu u jingħatalkom, kejl tajjeb marsus meżżes sewwa umburġat iqedulkom f'ħoġorkom u bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu.
Il-qari li għadna kemm smajna llum jista' wieħed jużah biex jipprepara ruħu għas-sagrament tal-qrar, għas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Kull frażi li hawn hija frażi li jiena u intom nistgħu nistaqsu lilna nfusna jekk aħniex ngħixu hekk. Jekk aħniex ngħixu din il-ħniena, din l-imħabba u ħafna kwalitajiet li jissemmew. Imma l-ewwel qari li smajna llum San Pawl lil Kolissin jibdilhom hekk. Intom il-magħżulin ta' Alla. Kemm sabiħa din illi inti tinduna li inti il-magħżul ta' Alla. Aħna kollha msejħin, il-bnedmin kollha. Bħal meta coach isejjaħ bosta players imsejħin u jkunu parti mit-tim. Aħna permezz tal-magħmudija tagħna parti minn dan il-grupp, parti minn din il-komunità ta' Ġesu li jmexxina hu. Ħafna huma l-imsejħin. Aħna dixxipli tiegħu permezz tal-magħmudija. Imma mbagħad mhux dik biss. Aħna wkoll magħżulin. Magħżulin għal ħidmiet differenti. Bis-sejħat differenti kollha tagħna. Magħżulin, il-magħżulin ta' Alla. Bħal meta il-coach anke fil-logħba imbagħad jagħżel fil-futbol il-11 li se jilagħbu fil-ground u l-oħrajn jibqgħu ftit riserv. U jkunu hemm mal-lest biex jibdlu xi plejer ukoll. U allura aħna wkoll il-magħżulin il-mulej tina ħidmiet speċifiċi bżonjużi fil-komunità li permezz tagħhom hu jkun qed iwassal din il-ħniena, din l-imħabba lejn il-bnedmin. Fil-fatt din hija t-triq għall-qdusija. Intom il-magħżulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Li aħna nħossu din l-imħabba li aħna magħżulin, li aħna għandna x'nagħmlu kulħadd għandu missjoni xi jwettaq. Issa bħal kull plejer ieħor biex tilab tajjeb titrenja, tagħmel is-sagrifiċċju, taħdem fuqek innifsek. Hekk qed tgħidilna l-kelma ta' Alla llum. Anki biex inkunu dixxipli tajbin ta' Ġesu, irdu naħdmu fuqna nfusna. Mhux sempliċement nikkuntentaw bina nfusna u allura d-difetti jibqgħu hemm jikbru jew jiżdiedu. Imma jien irid naħdem fuq innifsi biex inkun iktar qaddis, biex inkun iktar aħjar, biex inwieġeb għal din l-imħabba ta' Alla għalija. U allura hekk għandna lista sħiħa fl-ewwel qari li smajna llum, ilbsu sentimenti ta' ħniena, tjieba, umiltà, ħlewwa u sabar. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li hija l-qofol tal-perfezzjoni. U allura għandna ħafna fuq xiex neżaminaw lil nfusna jekk aħna ħniex dixxipli tajbin. Jekk aħna ħniex insara sempliċiment u iwa jiena mhux ħażin u rajt qed ngħix tajjeb. Jien irid ikolli dik ix-xewqa fija li jien inkun nisrani aħjar. Irid ikolli dik ix-xewqa fija li jien inkun qiegħed inwettaq il-ħidma li Alla jixtieq minni dejjem b'mod professjonali, dejjem b'mod iktar perfett, dejjem aħjar. U din hija l-isfida li tpoġġilna llum il-kelma ta' Alla biex ma norqdux, biex aħna naħdmu fuqna nfusna. Għax anki l-Vanġelu isemmi il-ħniena tal-missier. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom u l-istess jerġa' jtina lista. Ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, birku lil min jisħetkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Jekk xi ħadd jagħtik bil-ħarta dawwarlu wiċċek in-naħa l-oħra, mhux timpika u tiġġieled lura u tikber. Jgħidilna anki iktar tard ħennu bħal ħanin missierkom u mbagħad lista oħra tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu l-maħfra bħalma nitolbu anki fil-missierna. Aħfrilna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Għatu u jingħatalkom il-ġenerożità li taħseb f'ħadd ieħor. U fl-aħħar jagħlaq bis-sentenza
Għax bl-istess kejl li tkejlu intom, jitkejjel lilkom. Eżis, jien nieħu pjaċir jekk il-kejl li jitkejjel miegħi ikun kejl tal-pożittiv u t-tajjeb li jien għamilt. U mhux ikun il-kejl li rrid inpatti u nwieġeb għal ħażen u l-kattiveri li nkun wettaqt. Ejjew għalhekk neżaminaw iktar lilna nfusna u naraw jekk aħna bħala l-mażulin ta' Alla aħniex verament ngħixu r-rieda ta' Alla, ngħixu l-ħidmiet tagħna għafdati f'idejna b'mod sew u dejjem naħdmu fuqna nfusna biex inkunu bnedmin insara aħjar quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Jew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Mulej, għamel il-Knisja tkun xieda tal-ħniena kbira tiegħek, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sawwab mulej fil-qalb ta' kull bniedem sentimenti ta' mħabba u ta' slim, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej għejn lil kulħadd sabiex jara wiċċek fil-fqir u l-batut, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati lilna li nitrejqu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu li naħfru minn qalbna lil xulxin, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li tħeġġeġ qlubna bl-imħabba tiegħek. Ilqa nitolbuk ix-xewqat tagħna li niġġeddu fil-qalb sabiex nagħtu xieda ta' mħabbtek fid-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek, għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek ridt iġġeddu. Għalhekk tassew jisħoqlok li lejaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda flimkien intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna filgħoli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna filgħoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara lik laħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, speċjalment l-erwieħ abbandunati li m'għandhom lil ħadd min jitlob għalihom. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għandla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna l-din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li titħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imħejfejqa.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titma' lill-fidili tiegħek u tgħajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel bis-saħħa ta' donija kbar, mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż. Aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninfurmawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Charles Scicluna daqt jinsab għal bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-medja soċjali hija mezz li biha kulħadd jista' jikkomunika u jżomm kuntatt. Imma kont taf li xi anzjani li jgħixu weħidhom iħossu li din qed toħdilhom il-ftit ħin li jkollhom mal-familja. Meta tkun qed qatta ħin ta' kwalità ma' ħaddieħor, evita li tuża l-mowbajl bla bżonn. Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna u wieqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa Umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa umbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tloppalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma it-taltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tal-Alla u sejjaħ għall-indima. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-dubietna palma nafru l-minu ħati għalina għamniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma it-taltana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru, lill-Libenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-purkatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzi. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnislam nar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Xikun jistaqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa
u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paolo Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Kunċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.